Din is-sena 2022 bdejnija bl-iktar l-għoża tal-ħajja il-qtil ta' Paulina Demska tfajl Polakka fit-2 ta' Jannar kmieni filgħodu qtil b'mod l-aktar brutali bir-raġun ħoloq reazzjoni qawwija fis-soċjetà Maltija. Din kienet persuna li f'daqqa waħda sabet il-mewt ma' wiċċha, mhux b'inċident imma b'delitt. Ħajjitha intemmet ħesreq. F'kuntrast nixtieqkom taħsbu f'Rajan it-tifel ta' 5 snin li ftit ġranet ilu waqa' bir-font xi 32 metru fil-Marokk, saru sforzi kbar bis-sem ta' ħafna ħaddiema tas-salvataġġ u makkinarji biex jaslu saħdeħ billi ħaffru trinka ħdejn it-toqba minn fejn waqgħu jagħmlu tunnel, stinkaw u għamlu minn kollox biex jaraw li jibqa' ħaj u forsi nexxilhom jisalvawh u wara ħafna taħbit il-beraw l-ofsinhar inexxilhom jaslu saħdeħ imma kien miet ma nexxilhomx joħorġu ħaj. Dawn iż-żewġ ġrajiet f'kuntrast kbir għandhom żgur isaħħuna fl-impenn tagħna li narfu li l-ħajja umana hi imprezzabbli u għandna nagħmlu kull sforz biex nipproteġuha u nsalvawha. Il-valur tal-ħajja stajna nifhmuh ħafna aktar fl-esperjenza kera tal-pandemija tal-COVID-19 li għexna u li għadna qed ngħixu. U virus li jeddet ħamma wkoll il-ħajja ta' ħafna u rridu niftakru li bħalissa kuljum nisimgħu wkoll b'numru ta' mwiet. Din l-esperjenza kifra tina narfu kemm il-ħajja hi prezzjuża u jeħtieġ li tiġi mħarsa minn dak kollu li jeddida. Irridu nuru l-apprezzament għal dawk kollha li ħadmu u qed jaħdmu għall protezzjoni tal-ħajja f'żmien tal-pandemija. Illum qegħdin aħna biex nistqarru li l-ħajja umana hija għażiża mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha u li tibqa' għażiża sat-tmiem naturali tagħha. Jiġifieri f'kull waqt tagħha. Niftehmu mal-ewwel mhix biss għażiża għalina l-insara li nemmnu, hija għażiża wkoll għal kull min għandu l-valur tal-ħajja umana. Nixtieq li tkun ċara li meta aħna nitkellmu fuq l-għoża tal-ħajja, mill-ewwel mument ta' tnissil u r-rispett lejn id-dinjetà ta' din il-ħajja li bdiet, ma ngħidux hekk għax il-fidi tgħidilna li hemm il-ħajja umana mill-konċepiment, jew għax il-Knisja tgħidilna hekk. Ix-xjenza li tgħidilna din. Anke sken ta' tarbija fil-ġuf turik l-iżvilupp gradwali tal-ħajja umana meta tarbija għadha ma tweldiċ. Trid sempliċiment tagħlaq għajnejk biex ma tarax ir-realtà li qiegħda quddiemek. Mhumiex il-kwantità ta' ċelloli li jiddeterminaw jekk hix ħajja umana jew le. Ix-xjenza tgħidilna li l-ħajja umana tkun bdiet. Il-fidi tagħna mbagħad tgħinna biex fil-ħajja umana li bdiet narfu x-xbija t'Alla għax Alla hekk ħalaqna x-xbija tiegħu. Il-protezzjoni tal-ħajja u impell li rridu nieħdu prinċipju li nħaddnu mhux konvenjenza ta' żmien. Meta jkun prinċipju lil min jistaqsina għandniex nibdew naċċettaw li l-ħajja tkun eliminata meta dak hemm tnislet, it-tweġiba tagħna ma tkunx le għax in-nies għadhom mhux lesti għal dan il-pass, jew għax mhux il-mument. Din tkun biss politika ta' konvenjenza. Din hi il-le ta' min ifittex dak li jaqbillu, mhux verament ta' min ifittex li ħares il-ħajja ta' min għadu ma twelidx. Għalhekk il-protezzjoni tal-ħajja umana anke meta għadha kif tnislet hi kwistjoni ta' konvinzjoni mhux
ta' konvenjenza. Mad-difiża tal-ħajja tat-tarbija li għadha ma tweldiċ, aħna rridu naħdmu għall-kultura favur il-ħajja f'kull waqt tal-ħajja tal-bniedem. Kull meta il-ħajja umana fil-periklu lilna għandha ssibna lesti biex nidefenduha. Jista' jkun xi ħadd li qiegħed f'nofs ta' baħar jissielet biex jgħix u qed jistenna min jgħinu biex ma jispiċċax jisparixxi taħt l-ilma. Jista' jkun min qiegħed f'periklu minħabba l-kundizzjonijiet ħżiena li fihom jgħix. Jista' jkun min ikun ittentat biex jieħu droga bir-riskju li jitqarra għax tiġi ppreżentata lilu bħala oġġett ta' divertimentu tgawdija mingħajr konsegwenzi. Jista' jkun min hu anzjan u marit u qed jibża li jitqies bħala persuna li għal-ilha żmien biex tgħix. Bħala bnedmin ta' prinċipju għandu jkollna tolleranza żero għal kull theddida l-ħajja u nħeġġu kull tip ta' azzjoni favur il-ħajja. Insemmi bħal eżempji il-ħarsin tal-ambjent, ħolqien ta' Alla, loti tad-demm, is-sewqan responsabbli, l-attenzjoni waqt il-kostruzzjoni biex ma jkunx hemm vittmi ta' traskuraġni u l-għajnuna lil vittmi ta' violenza domestika biex jistgħu joħorġu mis-sitwazzjoni ta' abbuż u ta' theddida għal ħajjithom. Dawn huma eżempji konkreti. Huwa sew meta aħna nipproteġu l-ħajja umana mit-tnissil mill-bidunet tagħha li nkunu qiegħdna l-pedament biex nistgħu naħdmu bis-sħiħ favur il-ħajja umana f'kull waqt tagħha u l-ħajja b'dinjità. Fil-waqt naħdmu bis-sħiħ biex inħarsu l-ħajja ta' min hu dajjef u vulnerabbli, illum irridu wkoll insaħħu l-impenn tagħna biex ngħinu lil min jgħaddi mid-tbatija. Insemmi partikolarment lin-nisa li jkollhom diffikultà matul it-tqala. Irrid nuri l-apprezzament kbir għal dawk li fih dan il-Knisja u fis-soċjetà Maltija qed jaħdmu bis-sħiħ favur dawn in-nisa. Aħna rridu b'kull mod inkomplu nagħtu s-sapport u l-għajnuna meħtieġa il dawn in-nisa li l-piżijiet jintefgħu fuqhom u jitħallew waħedhom. Kull vittma tkun qed tokrob għall-għajnuna. Irridu naħdmu flimkien ħalli dawn in-nisa ma jsibux ruħhom waħedhom, imma jsibu tassew l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fi żmien diffiċli li jkunu fih. Alla qalilna biex dejjem inħarsu l-ħajja għax hi don tiegħu. Għalhekk aħna nozzu l-ħajja bl-imħabba. Jew nuru dil-lozza bil-ħidma tagħna u bid-diskors tagħna mimli sensitività u rispett li d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu għal dawk kollha li huma xhieda ta' impenn favur il-ħajja biex b'kuraġġ ikomplu jwasslu dan il-messaġġ illi hu tant importanti għal żminijietna.